Ġesu għadu kif qalilna b'mod ċar li x-xewqa tiegħu għalina hi waħda, li aħna ngħixu, li aħna jkollna l-ħajja fil-milja tagħha. Fi kliem ieħor li aħna nkunu sew, li aħna nkunu kuntenti, li aħna minkejja d-diffikultajiet u l-problemi u s-slaleb tal-ħajja, però nsibu fina l-enerġija li tiġi minn għandu u li tatina s-serenità, li tatina l-paċi tal-qalb. Din importanti ħafna l-fidi tagħna li kisservi biex qalb it-taħbejt u qalb l-inkwiet tal-ħajja aħna nżommu ċertu bilanċ, ċertu ekwilibrju, ċerta paċi tal-qalb. Għaliex għax għandna fiduċja kbira fih. U jiena naħseb illi il-kol kemm aħna konvinti nafu illi Papa Franġisku li għadu kif ħallina fil-ġranet li għaddew kien xowt ta' din il-fidi, ta' din il-fiduċja illi minkejja t-taħbejt, it-tribolazzjoni, l-inkwiet, imma kellu ċerta paċi tal-qalb illi kien jirradja, kien jaddija kull darba illi kien jiltaqa' ma' xi ħadd. Minn fejn kien iġiba din? Żgowri li wieħed mill-mezzi, wieħed mid-doni, mir-regali li Alla ħallilna biex jagħtina din il-paċi, din il-ħajja li għadu kemm ħabbrilna fil-Vanġelu tal-lum hija Ommu Marija. U aħna nafu kif kienet din ir-relazzjoni ta' Papa Franġisku mal-om tiegħu, mal-om tagħna tas-sema. Nafu kif kienet, kemm kienet f'saħħitha, kemm kienet qawwija. Din ir-relazzjoni mal-Madonna tant illi kemm qabel, kemm wara kull vjaġġ li kien jagħmel kien iżur l-eqdem santwarju, l-eqdem knisja id-dedikata lil Madonna, l-Knisja ta' Santa Marija Maġġore. U mhux biss imma għażel iddeċieda illi jistrieħ fis-sliem propju f'riġlejn l-om tagħna tas-sema. Għaliex? Għax l-om tagħti s-sigurtà tal-imħabba, l-om tagħti s-sigurtà tal-ħnina, l-om l-isbaħ l-aħjar mera li tista' turina biċ-ċar xi fisser Alla li jħobbna. L-imħabba ta' Alla tista' tidher u tista' tinħass fl-esperjenza ta' ħajjitna fl-imħabba tal-om, fir-relazzjoni mal-om. U allura din il-figura tal-Papa Franġisku fil-bidu ta' dawn l-erbat illi bdejna niċċelebraw illum tfakkarna, tħeġġiġna biex l-om tagħna tas-sema tkun parti mill-ħajja Kristjana tagħna, tkun parti importanti mid-devozzjoni tagħna, mill-imħabba tagħna lejn Alla. Għax huwa wieħed mir-rigali li Alla jagħti lill-bniedem, lil kull wieħed u kull waħda minna. Huwa wieħed mir-rigali li Alla jagħtina biex aħna noqorbu iktar lejh u jkollna din il-ħajja illi hu ħallilna tagħna fil-Vanġelu tal-lum. Ma ninsewx meta ftit snin ilu l-Papa kien hawn f'nofsna. Kien hawnhekk quddiem dan is-santwarju, daħal hawn f'dan is-santwarju. Ma ninsewx illi l-ewwel żjara li jagħmel il-Papa, l-ewwel żjara f'santwarju meta ġie fil-gżira tagħna ta' Malta kien propju hawnhekk. U din l-iskema tal-vjaġġi tiegħu kien jirrepetija kważi kull fejn mar. L-importanza tas-santwarji Marjani. Kemm importanti d-dar ta' Marija, qalb id-djar l-oħra tagħna, qalb id-djar l-oħra tan-nies. U għalhekk kien jagħti dik l-importanza kollha Papa Franġisku lis-santwarji, fosthom anke lis-santwarju tagħna, is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. U nixtieq intemm din ir-riflessjoni qasira tiegħi kemm b'dak li qal il-Papa u kif ukoll b'dak li ġara fil-ġrajja fl-istorja tal-Atti tal-Apostli għadna kif smajna llum. Il-qari li smajna l-ewwel wieħed jibda hekk b'dan il-mod. Kien hemm ħafna persekuzzjoni fil-bidu tal-Knisja. Imma mbagħad kif ikompli l-qari jurina li din il-persekuzzjoni, din it-tbatija serviet biex il-Knisja tinxteret. Din il-mewt serviet biex il-Knisja tieħu l-ħajja. Din il-mewt tal-ewwel dixxiepli, l-martirju tal-ewwel apostli serva sewa biex il-Knisja setet tixteret mal-bqija
tal-univers mal-bqija tad-dinja. U dan il-Papa qalu quddiem dan is-santwarju meta qalilna li dan is-santwarju ħafna snin ilu kien bord ġebel ħajaqa' ikkundannat kemm il-darba anke fil-visti pastorali, imma jispiċċa din il-kappella ċkejkna, din il-kappella żgħira bord ġebel, tispiċċa ċentru ta' pellegrinaġġi, tispiċċa ċentru ta' devozzjoni, ċentru illi fih il-bniedem jista' jiltaqa' ma' Alla. Mill-mewt toħroġ il-ħajja. Kif ġara mis-salib ta' Ġesu. U jmut Ġesu għalilna l-Papa hawnhekk quddiem dan is-santwarju, Ġwanni u Marija taħt is-salib, kulħadd qiegħed jaħseb li spiċċa kollox, imma dak il-mument tal-mewt kien il-mument tal-bidu, il-mument tal-bidu tal-Knisja. Ejjew b'fiduċja, b'tama, inħarsu lejn il-momenti tal-mewt li għaddejjin minnhom aħna bħalissa. Ħafna minna jekk mhux kollha li qegħdin hawn żgur li qed ngħixu momenti ta' mewt, momenti ta' qtuħ ta' qalb, momenti ħadbatija. Ejjew f'dan is-santwarju li huwa lajn tal-ħajja, li huwa d-dar tal-om nemnu, inġeddu t-tama tagħna, l-fidi tagħna, illi mill-mewt li qed ngħixu Alla żgur, għax ma jqarraqx bina, Alla żgur se joħroġ il-ħajja.